L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Issimgħuni Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, minn ħdan ommi ftakar fismi. Għammilli fommi xabla msinna, taħt id-delta jidu ħbieni. Għamel minni fleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli, Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jien għedt, għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħti, imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. U issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu reġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem biss it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael? Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sattru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, irrodlok ħajr, għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej inti tarbilni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bot ħsibijieti, intaraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Irrodlok ħajr, għax tal-għaġeb għamiltni. Insawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi inti nsiġtni. Irrodlok ħajr, għax tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Irrodlok ħajr, għax tal-għaġeb għamiltni. U l-ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseċ fil-qijan tal-art. Irrodlok ħajr, għax tal-għaġeb għamiltni. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal, Alla lil missirietna qiegħed il-David bħala sultan tagħhom li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt il-David bin Ġesse raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. U minn nislu li Alla skont il-wegħda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu Ġwanni deri xander ma'mudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal, jien m'inhiex dak li intom taħsbu li jien. Dan ġej warajja u jien anqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u li tin-nisel ta' Abram u intom li tibżgħu minn Alla, lilna ġiet mibgħuta il-bxara ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Eliżabetta l-ilha żmien li teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, iridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, imma Ġwanni jkun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'rid isemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu f'ommu. Il-siennu nħall u beda jitkellem u jfaħħar il-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixerdu dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-lodija.
U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew, id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej.